L-Uffiċċju Ewropew tal-Ażil infetaħ bilan li tejjeb il-kooperazzjoni prattika dwar l-Ażil u bixjejn li l-Istati membri jaqdu l-obbligi tagħhom floti ta' protezzjoni lill-persuni li jkollhom bżonn. Il-propost oriġinali għal dan l-uffiċċju u biex dan ikun f'Malta kienet saret mill-ewlo parlamentari Laburista Louis Grech fl-2006. L-Aġenzija saret qed issirilhom u l-importanti għalina hija ngħidu sal-fatt li hemm il-proposta 3 snin ilu, 4 snin ilu, 5 snin ilu, biex l-importanti hija li fl-aħħar saret li għandha tkun ta' benefiċċju kemm għall-problema fih anfisha kemm u anke għall-pajjiżna. Dakinhar il-Partit Popolari Ewropew li l-Partit Nazzjonalista huwa membru tiegħu kien wara ruħu kontra u qal li m'hemm bżonn għal ixtiġa hemm mill-Frontex. Il-gvern issa hija tgħid li dan l-uffiċċju ser jitwaqqaf Malta b'riżultat tal-patt dwar l-immigrazzjoni u l-ażil li ffirma lieħu. Fiċ-ċerimonja tal-ftuħ uffiċjali ta' dan l-uffiċċju, il-Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Interni Cecilia Malmstorm qalet li dan l-uffiċċju għandu jarmonizza il-proċeduri tal-ażil bejn l-Istati membri. Malmstorm qalet li dan l-uffiċċju ser ikun qed jaqdi l-irwol ta' monitoraġġ, taħriġ u kif ukoll assistenza fil-qasam tal-immigrazzjoni. Il-Ministru Karl Mifsud Bonnici qal li dan l-uffiċċju huwa sinifikanti mhux biss għal pajjiżna iżda l-Unjoni Ewropea kollha.